Il-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni u missjoni għal Maltin kollha u dan kollu ġie konfermat permezz ta' vot unanimu li adotta nhar il-ħamis li għadda fejn ikkonferma r-riforma u t-tiġdid li qed juru biċ-ċar li l-Partit Nazzjonalista qed ifittex li jxettel kultura favur il-ġid komuni. Fl-aħħar jiem il-Partit Nazzjonalista rċieva kwantità ta' reazzjonijiet pożittivi għal din l-istqarrija li fil-waqt li tikkonserva twemmin fondamentali li jispira l-partit din ir-riforma għaddiet biex taġġornah u tiżviluppah fil-kuntest soċjali u kulturali li evolva fis-soċjetà Maltija fl-aħħar snin. Permezz ta' stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal il-missjoni tiegħu li jkun il-partit tan-nies b'vokazzjoni li jservi l-interess tal-ġid komuni tal-poplu Malti u Awġi u li jaħdem b'risq id-dinjità umana. F'dikjarazzjoni ċara li ġiet ikkonfermata l-ħamis li għadda, il-partit qiegħed u se jibqa' jagħti l-ogħla priorità lill-libertà, lid-demokrazija, l-ekwità, l-inklużjoni u l-ġustizzja soċjali fi stat fejn tirrenja is-saltna ta' dritt. Il-Kunsill Ġenerali ser ikompli l-ħadd b'numru ta' diskorsi minn numru ta' kelliema u mistenni jagħlaq bid-diskorsi tas-Segretarju Ġenerali Francis Ahmed Demek u tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Is-sezzjoni ser tkun trasmessa live fuq il-medja kollha tal-partit, inkluż fuq Net Television.